Fjum l-omm il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela da messaġġ ta' mħabba lill-ommijiet kollha li nġabru biħġarhom fil-Kottonera għat-tieni mass meeting tal-Partit Laburista. Hawnhekk irrakkonta storja emozjonali li kellu fl-aħħar jiem f'Għawdex b'rabta mas-sostenn li ngħata biex persuni jkunu jistgħu jsiru ġenituri fosthom bl-IVF. Ma nistħix minnkom. Qabżit li dema bil-ferħ Għawdex dil-ġimgħa, ġietom fuqi, tatni tarbija tagħha f'idejja, għalt li rfaħħa prim ħa neħdu ritratt flimkien. Għalt li dik IVF baby. U twildet bis-saħħa tar-riforma li għamiltu fl-2022 tal-PGTM. Intom ittuni s-saħħa li nibqa' għaddej għalikom b'aktar u aktar determinazzjoni u saħħa u rieda. Hawn il-Prim Ministru riafferma li Partit Laburista se jkun qed iwieżen lil kull faxxa tas-soċjetà f'pajjiżna. Ma nagħtukom ukoll garanzija illi nibqgħu magħkom mit-twelid sal-pensjoni. Għalhekk miegħek f'kull pass tal-ħajja għotja mat-twelid tal-wild ta' 5,000 euro. Anzi, qabel jitwielet il-wild, żieda fi Children's Allowance. 5,000 euro oħra biex wara l-istudju tibqa' titħarreġ. Żied oħra fl-istipendji. L-ewwel 3 snin taħdem bla taxxa fuq l-ewwel 30,000 euro. 25% tal-ewwel dar ngħinuk aħna fiha. Roħs bħal tal-first time buyer meta jkollok it-tieni wild. Jew tkun qed tissepara jew tiddivorzja. Ħlas lura ta' parti mill-bolla lis-self-employed. Żieda fil-pensjoni lilkom il-pensjonanti ta' 50 euro fil-ġimgħa matul il-leġislatura li jmiss. Dawn kollha investimenti diretti fikom. Għax aħna nemmnu li intom Malta. Il-Prim Ministru tkellem dwar diversi pjanijiet li għamel Gvern Laburista fosthom ir-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Da minn barra l-viżjoni ta' Manuel Island u White Rocks, kif daħlu 12,000 sottomissjoni f'dan ir-rigward. Hawn sostna li Partit Laburista qed iwettaq bil-provi. Il-pjan tagħna l-White Rocks kemm jingburi b'dal proġett. Ġerħa ta' snin twal, erja li kienet ħatmur għall-iżvilupp ħolma. Dil-ġimgħa stess ftaħna parti minna biex titgawda minn kulħadd, minnkom, mill-familji tagħkom, mit-tfal tagħkom. U dil-ġimgħa stess ukoll niffirmaw il-kuntratt biex nieħdu lura u nagħtu lura lilkom Manuel Island. Ħolma oħra din. Anzi, ħolma li ħadd ma kien jemmel l-istess ir-realtà. Anzi, ħadd ieħor kienu qalulna li mhux possibbli ħabba l-kuntratt li kienu għamlu huma stess meta kienu fil-gvern. Aħna wettaqnija dil-ħolma.